Grupp ta' 13 żagħżugħ u żagħżugħa mill-Uffiċċju Missjonarju f'pajjiżna it-tnejn wara nofsinhar ħallew Malta lejn il-Filippini fejn se jkunu qed iwettqu ħidma fost it-tfal foqra fil-pajjiż. Iż-żgħażagħ li għandhom bejn 18 u 30 sena ilhom minn Jannar li għadda jwettqu attivitajiet ta' fundraising biex ġabru somma ta' 11,000 euro li se jtellawhom magħhom biex jużawhom fuq proġetti differenti kemm fi skola ta' tfal kif ukoll fl-irħula Filippini. Father Salvino Mikallef, direttur tal-Uffiċċju Missjonarju f'Malta, spjega li l-ħidma ewlenija tal-grupp li se jkun qed imexxi tiffoka fuq skola fejn jattendu tfal. Il-Maltin se jkunu qed jgħinu fit-tagħlim tal-Ingliż, jorganizzaw crafts u logħob kif ukoll iwettqu xogħol ta' manutenzjoni fl-iskola. Huma se jħallsu wkoll parti mill-ispejjeż li dawn l-istudenti jħallsu biex jattendu l-iskola. Min barra dan il-missjoni tal-Maltin fil-Filippini tiffoka wkoll fuq it-tqassim tal-ikel lil dawn it-tfal li kif inhi tradizzjoni fil-Filippini jingħataw l-ikla ta' nofsinhar. Father Salvino spjega wkoll li ż-żgħażagħ Maltin se jintegraw ruhom fl-irħula tal-madwar fejn se jmorru jesperjenzaw dak li għaddu minnu dawn it-tfal li se jkunu qed jaħdmu magħhom. Tkellimna ma' Father Salvino ftit qabel il-Maltin ħallew pajjiżna. Pajjiż ta' 7,000 iżola, popolazzjoni ta' madwar 100 miljun. Fejn sfortunatament il-parti l-kbira l-maġġoranza għatem anke elementi kbar ta' faqar u faqar radikali. Se jitlu anke f'dal element ta' faqar imorru fil-villaġġi, imorru fl-ambjenti tagħhom, jaraw kif jgħixu, jgħinuhom, se jmorru wkoll fl-ambjent tal-iskejjel. Fil-fatt parti mill-proġett li ħajkunu dawn it-tfal huma illi ħajltaqgħu ma' tfal illi ħajkunu jisponsorjawlhom sena skola. Fost l-oħrajn iż-żgħażagħ Maltin tħarġu wkoll biex ikunu jistgħu jgħinu lil familji Filippini fil-ħajja ta' kuljum, jgħinuhom fil-bżonnijiet u x-xiri ta' prodotti, kif ukoll iwettqu ħidma ta' manutenzjoni fid-djar tagħhom. Mistoqsija li x'intażlu l-Filippini, Father Salvino qal li ta' kull sena l-Uffiċċju Missjonarju jagħżel pajjiż differenti fejn iwettaq l-esperjenza missjonarja tiegħu. Qal ukoll li l-pajjiżi jintażlu skont fejn ikun hemm missjonarji Maltin li ħafna drabi jkunu huma li jitolbu l-assistenza. Luke Tabone jispjegalna l-emozzjonijiet tiegħu qabel iħalli pajjiżna għal din l-ewwel esperjenza missjonarja tiegħu. Xahar maqtuħ mill-familja qatt m'għamiltu jiena kienet l-iktar ġimgħa. Issa looking forward imma l-esperjenza fimt in ħafna nistennija dil ħaġa kienet parti mill-ħolma tiegħi u issa kif lestejt lej levels jiena allura moħħi mistrieħ għandi sajf twil qudiemi u lest biex naħdem insomma. Tkellimna wkoll ma' Bernard Vella li jaħdem fl-Uffiċċju Missjonarju u wkoll se jkun qed jagħmel din l-esperjenza. Kien wasal iż-żmien li isma' nagħmel pass u jiena immur inżur dan in-nies biex anke fix-xogħol tiegħi matul is-sena nkun missejt ma' din-realtà. Realtà li sfortunatament aħna li qegħdin ngħixu Malta tant din mimlin bi grazzja li għandna kollox, però daw jaf neqsim mill-affarijiet bażiċi fosthom l-imħabba. Fil-Filippini, iż-żgħażagħ Maltin se jkunu qed jaħdmu flimkien ma' sorijiet Franġiskani Maltin.